L-isfidi fid-djar tal-anzjani dejjem qed jiżdiedu u sabiex l-anzjani li bnew pajjiżna jkollhom ħajja li jixraqilhom jeħtieġ ħafna investiment. Kien dan is-sentiment li wassal fil-messaġġ tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg wara żjara li jagħmel fis-St. Catherine's Home f'Ħattart kmieni it-tnejn filgħodu. Ovvjament qed jagħmlu xogħol imprezzabbli servizz lejn il-komunità, servizz lejn missirietna u ommijietna li għamlu ħadmu biex ikonna Malta kif nafu għallum il-ġurnata. Alex Borg wiegħed li ġala darba l-Partit Nazzjonalista jkun fil-Gvern huwa se jagħti sosten kontinwu lid-djar tal-anzjani sabiex problemi ta' nuqqas ta' ħaddiema u anke problemi finanzjarji jittaffew. Importanti li nibqgħu nagħtuhom l-appoġġ għaliex ovvjament sfidi jsibu u rridu naraw li ġola darba nkunu fil-Gvern djar bħal dawn nagħtuhom l-appoġġ il-ħin kollu kontinwu għaliex ovvjament hemm l-ispejjeż, hemm bżonn iktar workforce, ovvjament għax inti tieħu ħsieb l-anzjani hawnhekk għandna 95 anzjani li qed hawnhekk ġudin id-dar, allura ovvjament irid ikollok iktar individualized attention. U rridu naraw li bħala gvern parti mill-viżjoni tagħna fl-anzjanità attiva tkun propju dawn id-djar. St. Catherine's Home li fil-passat kienet sptar immexxi mis-sorijiet u issa immexxija mill-General Manager Josiah Grech tospita 95 anzjan. Dan il-post joffri kura holistika lir-residenti fosthom hairdressing u ikel speċifiku għal kull resident. Dan sabiex l-anzjani xorta waħda jgħixu f'komunità illi tiġborhom flimkien. Fl-aħħar xhur u ġimgħat il-Partit Nazzjonalista ressa il quddiem numru ta' proposti konkreti sabiex l-anzjani propju dawk illi sawru Malta li nafu llum jgħixu ħajja mill-aktar diċenti. Għal din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mix-Shadow Ministers Paula Mifsud Bonnici u Ian Vassallo.